Stħarriġ ikkummissjonat mit-Times wara fiduċja b'saħħitha fil-Prim Ministru Robert Abela u żieda ta' appoġġ lejn il-Partit Laburista u tnaqqis ta' appoġġ lejn il-Partit Nazzjonalista. Fil-faċċata tat-Times ġie ppubblikat riżultat ta' stħarriġ li sar dan ix-xahar stess bejn 600 ruħ. Dan wara 56.5% ta' appoġġ lejn il-Partit Laburista u 42.1% ta' appoġġ lejn il-Partit Nazzjonalista. Dan ifisser 2.7% żieda ta' appoġġ lejn il-Partit Laburista u tnaqqis ta' appoġġ ta' 2.8% lejn il-Partit Nazzjonalista. Skont it-Times, id-distakk f'elezzjoni ġenerali b'dawn iċ-ċifri ikun ta' 47,000 vot. Ingħad ukoll li dan id-distakk huwa wkoll żieda ta' 3.4% ta' appoġġ lejn il-Partit Laburista meta mqabbel mar-riżultat tal-aħħar elezzjoni ġenerali. Intant fejn tidħol fiduċja bejn il-mexxejja, Robert Abela huwa fdat minn 52.1% filwaqt li Bernard Grech jikseb 14.5%. F'punteġġ minn 1 sa 10 b'10 l-ogħla, Robert Abela jikseb kważi 7 punti filwaqt li Bernard Grech jikseb inqas minn 4. Hawnhekk Bernard Grech naqqas filwaqt li Robert Abela żamm il-fiduċja li kellu. It-Times innutat ukoll li qrib l-10% ta' dawk li qalu li jivvutaw lill-Partit Nazzjonalista għandhom fiduċja f'Robert Abela u huma biss 60% tal-votanti nazzjonalisti fl-aħħar elezzjoni ġenerali li għandhom fiduċja f'Bernard Grech. Dan għal kuntrarju ta' Robert Abela li gawdi l-fiduċja ta' qrib id-90% tal-votanti Laburisti. Intant fil-gazzetta tas Sunday Times saret rimarka li dan it-tnaqqis ieħor għal Bernard Grech u l-partit li jmexxi tista' tkun ġejja mill-messaġġi konfliġġenti li għadda Grech fuq diversi temi.